Is-sera ta' tajba nilqakom għal prime time nibda bil-inawguralkom il-milit it-tajjeb milli jatfadal minnu ġvera nispera li gawdejtu ġurnata mill-isbaħ illum ġvera waħda mill-isbaħ ġranet tas-sena. Illum għandilu nur night li għat-trasmissjoni tal-lejla jgħat fil-kumpanija tajba ħafna tal-eċċellenza tiegħu il-President ta' Malta flimkien mas-Sinjura Miriam Vella, grazzi tal-li aċċettajtu l-istedina kollox il-milit it-tajjeb. Eċċellenza, il-milit wieħed mill-isbaħ ġranet tas-sena. Ekk, kif kienet il-ġurnata allum? Palma tkun kull militu, mal-familja. Taf inti tiltaqa, titkellem, tiekol. U tara l-ħin għaddej, u toħogħos tara l-familja miġbura. Sinjura Vella, ħana doħna allura fi żmien jiena. L-ewwel milit miż-żewġin. Ilu ftit dak. Kemm ilu? 52 sena. Alla jbierek, 52 sena. Però l-istess, jiena dik is-sena jiena d-dar tiegħi għandi hol kbira. Allora profittajna ruħna u għamilna ikla, ovvjament, ma kellix tfala għatu. U laqqas nepotijiet. U l xejn. Li baqgħet issir kull sena. Iva, minn dikinhar law, kull sena bqajna nagħmluha. Ovvjament, in-nies jinbidlu għaliex mhux dejjem ikunu l-istess, imma l-familja dejjem tiżdied. Eċċellenza, dis-sena, is-sena 2020 kienet sena straordinarja għal kulħadd. Ovvjament anke għalikom. Għalkemm ma stajtx tiltaqa' man-nies fiżikament, il-kuntatt man-nies żammejtu. Ma tistax ma żommux, u rrid ngħid li alla volja tal-ġenerazzjoni tiegħi meta ċaħna kapaċi f'teknoloġija, titgħallem ikollok biex inti tibda tagħmel kuntatti tiegħek jew bl-Skype jew ikollha biż-Zoom. Irrid ngħid li għamilna ħafna laqgħat biż-Zoom u tinqeda. Però ovvjament id-differenza belli tiltaqa' fiżikament u personalment semm differenza enormi li inti mhux qed tara dak li jkun up close. Però dak li jrid isir kellu jsir. Min naħa l-oħra, ħafna laqgħat apparti dawk li huma safritu hekk qassarna kollox imħabba regolamenti tal-COVID. Anki incoming visits minant dinjitarji, minant presidenti oħra ma sejx nagħmluhom. Però ma tillaqat hawnhekk għamilna minn kollox kien hemm żmien fejn naqqasna ħafna. Però mbagħad oħrajn nippruvajna li nagħmluhom dejjem nieħduqsib il-miżuri ta' distanza, kontrolli u nillimitaw in-numru ta' nies li jiġu. Jiġifieri pereżempju flaqat li jkunu ħanajtek fl-offiċċju, ġeneralment ma nħallux iktar minn erba' jidħlu. Però mbagħad kellna ħafna laqat li konna nagħmlu biex pereżempju jew nvaraw ktieb jew inkella biex niċċelebraw jien naf xi ħaġa konna nagħmluh fl-Antoine de Paul Hall hemm isfel, li tieħu mill-150 ruħ. Imma f'dan l-aħħar minn Marzu law, ovvjament l-ammont skont ir-regolamenti niżel ma nistax ikun iktar minn 30, forsi 35 ruħ hemmhekk, jiġifieri li tagħmel da. Barrek ukoll għandna konna hemmhekk u nhar ta' ħadd kienu kien hemm il-Kappella Russa li nagħmlu l-quddis fiha u kien ikun hemm attendenza minnħatt tard tajba ħafna. Meta daħlu l-miżuri qalulna hawnhekk iktar minn 17 ruħ ma jistgħux jidħlu. U nofs id-daħħa kienet mela jiena Miriam l-qassis ġat lieta. Ħad daħħal 14 ruħ ħadd tela nagħlqu kollox ikollna. Jiġifieri saru ħafna adattamenti, m'hemmx tagħmel bħal ma jagħmel life has to go on. Imma taħ ċirkostanzi totalment differenti. Veru. Sinjura Vella, ħana nerġa' nidħol naqra fuq il-personali, nsemmejna n-nepotijiet iktar kmieni. Fej jidħlu rigal in-nepotijiet ħallukom tkun oriġinali jew bħal nepotijiet oħra jibdew deħlin b'naqra suġġeriment li hemm mulaw. Le ħanitkellmu il-nepotijiet tiegħi barra żgħir, barra għalhekk kollha kibru llum. Allura n-naftit illi bdejna intuhom ċekk. George jaħsbilu. Però meta kienu iżgħar, kienu tamparellik, konna noħduhom ġa xi ħadut tat-toys u jagħżlu xi ħaġa x'huma lihom. Iċċekka lihom ma kien xejn. Il-ġenituri, illum ovvjament, illum kollha jieħdu kosbi. Anzi, jekk ittihom toj illum is probabbli. Ġifieri kienet tkun xalata, sakemm nagħżlu ir-rigali tagħhom. Imma konna namlu dik it-tradizzjoni. Illum, illum l-envelope sar ir-rigal. U speċi kollu wieħu ta' rigal ta' nannu speċi. Minħabba fl-artrite, il-ġogi affettwati jibbiesu u l-movimenti jisiru ta' tbatija. Flexisep jillubriga l-ġog u bekk jelimina l-ġieħ u l-ebbusija assoċjata mal-artrite. Staqsi għal Flexisep għand l-ispizzjal.
Eccellenza, għada l-istrina l-ġurnata fejn aħna l-Maltin nuru kem aħna qalbna kbira. Qabel ma nitkellmu fuq l-edizzjoni ta' din is-sena, xtaqt naqsam miegħek hekk esperjenza żgħira li kelli jiena Ottubru li għadda u Settembru kont smajt diskors minn tiegħek u vera kont impressjonajtni meta kont semmejt mediċina partikolari tal-kanċer li vera ftit pinnoli minix ċerta kuxerba jew ħames pinnoli kont semmejt jiswew eluf kbar. Kollha kemm mallum il-ġurnata meta tgħid eluf kbar. Jiġifieri qed issemmi minimu 4,000 u jitilgħu ġieli anke l 23,000-24,000 pinnola. Jiġifieri jekk inti bħalma jagħmlu normalment il-section tal-mediċina jikdbu għal 3 xhur, jekk inti għandek pinnola ta' 20,000, tlepp pinnola għandek 60,000. Daqqa ta' pinna għandek 60,000. Però ifhimni jew tittifhem milli llum il-kura tal-kanser dawn il-pinnoli ġodda li ħerġin hemm tant riċerka warajhom. Milli għandek pricing system illi iżżomm il-prezzijiet mal asmewiet u ma kemm għamolin jekk inti jkun qegħdin fuq is-suq, ikunu diġà jkun hemm forsi peer reviews tagħhom li daw qegħdin jagħmlu l-ġid jew inkellet jagħtu iktar ċans ta' ħajja komda, dak li jkun. Ebeħ kull mandu fuq biex jixtrihom, kieku m'hekkx il-community chest fund, in-nies jew maru jiddejnu jew ibijaw jew id-djar tagħhom. Kulħadd hekk jagħmel. Issa l-kwestjoni qiegħda illi li għamr dakx il-ħasat, hemm pereżempju treatment partikolari illi hum kull pazjent f'sena 150,000 each patient, kull pazjent. Għandna xi 50-60 minnhom daw. Issa is-sabiħ tiegħu hu illi jaħdem u jagħti riżultati. Allura dak li bdew fuq tliet snin ilu, tliet snin nofs ilu, hemm ħafna li għadhom ħajjin. U tgħid għall-grazzja tal-Alla. Ovvjament, qed takkumula dak in-numru man-numru ta' sentejn ilu, man-numru ta' sena ilu, u ta' dis-sena. Jiġifieri in-numru qed jiżdied, imma li hemm sabiħ tgħid tisma' dan nies hemm min li joħodhom tliet snin u nofs u qed jaħdem tajjeb. Li aħbar tajba għax ovvjament il-persuna dawn hekk. Użgur, lejja li qed ngħid, dala mhux mani dawn id-drejn, da mhux mani flus mormija, biċċet minnhom, verament jagħtu riżultat. U għadna l-ek memx zgur lebda argument jew lebda xsib li dak l-ammont u kemmu ma tofqux. Eċċellenza, l-fatt li ġej mill-kamp mediku ovvjament prattikajt fil-mediċina għal numru kbir ta' snin, rajt ħafna pazjenti. Dal-fatt, mod personali naħseb jagħmlek iktar sensittiv għas-sitwazzjonijiet mediċi tal-individwi li jiġu bżonn il-community chest fund. Ħarre, ma kienx hawn l-ammont li għawillhom. U ma kienx hawn il-kura li għawillhom. Jiġifieri qabel kienet death sentence. Min ikollu kanser miskin kien jew nippreparaw biex il-familja tkun miegħu sa l-aħħar sigħat, illum hemm it-tama. Illum hemm treatment, speċjal biex jgħidu l-infomas u l-leukemia u hekk hemm ħafna rata għolja ta' fejqan. U dan huwa ta' kuraġġ. U għalhekk wieħed jagħmel kuraġġ qed jisma' dal-flus fil-pinnu li dunhom fuqhom għax qed ittihom it-tama. Però minna ħal-oħru mbagħad għax inti tgħid jiena kif kont nipprattika, hemm differenza milli inti kif kont tkun fil-prattika u tajt okej naf ċertu ammont ta' każi, għalli tara dawn kollha konċentrati post wieħed. Għax inti kont tara tiegħek, tal-erja tiegħek fejn kont tipprattika, tifhem ikollok ċertu numru minn għalhekk, imma meta inti huma tiġi f'din il-pożizzjoni u tarhom kollha minn Malta kollha u għawdex kollha ġejjin hemmhekk, tkun tisma' fuqhom qabel però ma tirrealizzax kemm kif qed tajt inti kemm tiġi close u min hemm iktar u iktar xedha fuq il-bord u jaraw id-dettalji, jaraw il-fatti, jaraw id-deċiżjonijiet sa jagħmlu ma jagħmlux, assolutament din tisir part and parcel minna. Hija jibsa. Pereżempju riċentement, mhux se nsemmi meta kien, riċentement qalu nisma' paċenza ħandru l-buk parir. Għaliex? Għad daqgħu da tfaċċa każ illi t-treatment li kemm miktub għalih kien jibda bl-ewwel daqqa ta' 170,000. Wow. That's how much it cost. Jekk jiddeċidux iva jew le, tilhom m'hemmx argument jew ikem għanimdew da. L-ewwel daqqa 170,000, jiġifieri mbagħad. Li dispjaċejk ħankun ċar u min hemm taqsama miegħi żgur. Illi ġieli jkollok rakkomandazzjoni mat il-konsulenti mat onkoloġisti, jiktiblek treatment, inti ġibulhom u ġieli laqqas jilħu jieħdu l-ewwel pinnolax. Jew imutu jew x'qedi hija xi ħaġa penuża u minn hawn nieħu l-okkażjoni biex insellem. Biex insellem il dak kollha li għaddu minn din il-pena li xi ħaġa irridu naraw li wara kull każ mhux in-numri mhux il-figuri tal-pinnolija mhux kemm huma, hemm persuna b'familja missier jew tifel jew raġel jew whatever x'inhu illi ġib dan il-pini kollha miegħu. Ħanqfu għal waqfa żgħira ta' reklami kif niġu lura sejrin inkomplu nitkellmu dwar l-edizzjoni ta' għada tal-Istrina po' hemmhekk.
Nraqom l-għura nek għal-prime time l-edizzjoni speċjali ta' jum il-miliet, jgħat fil-kumpanija tajba tal-eċellenza tiegħu il-President ta' Malta flimkien ma' Sinjura Vella, qegħdin nitkellmu dwar l-istrina ta' għada l-ġurnata fejn aħna l-Maltin ser nuru kemm aħna qalbna kbira. Sinjura Vella, ħniħdok naqalura għall-istrina ta' s-sena li għaddiet. Kienet l-ewwel istrina tagħkom, il-ġurnata tal-istrina kienet kif kont immaġina? Lo, laqas xejn. Laqas xejn. Immaġinajt li jkollok ċertu ħin li tista' tistrih naqra ġewwa, imma s-sena l-oħra ma kienx ċans. U jiġifieri ma jkollokx ċans tistrih. U di d-darba meta kellna ta' Settembru kienet għar għaliex minħabba l-ammont ristrett ta' nies. Kienna żewġ telefons. Allura sejri hekk. Waħda f'waħda. Jekk mhux hekk. Tnejf daqqa. Jiġifieri ma tistrihx. Qed nitkellmu fuq l-edizzjoni ta' għajnuna ngħinukom. Xi ħaġa li vera bissiet li qalbi eċċellenza dakinhar kont viżibilment emozjonat anke l-istrina tas-sena li għaddiet. Irid emozjonar jiena minn emozjonar ħa nitkellem kollox. Però meta inti tara żewġ affarijiet, one il-qalb kbira tal-Maltin. Għax tibda tisma' dak il-messaġġi jolqtuk. Xi anzjana tindura mille hena, 20 nistantikom sinjur, dik il-ħaġa li tinsek tittajda l-isba' daħriġtu minn qalbek, grazzi, iktar mill-eluf ta' ħaddieħor. Wan, u t-tieni taf li inti qed tagħmel dik it-talb qed titlob għal dik il-kawżi li tkellimna fuqhom qabel. Kawżi ġenwini, aħna semmu dejjem il-kanser, imma ma ninsewx ukoll li inti għandek imbagħad il-kwistjoni tal-jum as-soċjal. Li għandek per esempio il-food vouchers, għandek mintejnu biex imur barra, kontijiet tal-ikel u trasport jiġibu minn barra, white goods, ġifieri hemm ħafna affarijiet li tajda qed tiġbru kif dejjem ngħidu, kif ikun għalik ma titolbux. Mal-ħaddieħor tagħmilha u tagħmilha bil-qalb. U meta tara dak l-ammonti deħlin, kif qed tgħid Miriam telefons bil-kemm tlaħħaq magħhom, ibda tgħid kemm hawn minn għandu qalbu kbira. U dan Owen irridu nifhmu illum m'għaddix waħedna, illum mhux komitat chest fund waħedha. Illum hemm ħafna charities li bil-drik kollu sewwa jagħmlu, jiġbru jagħmlu l-ġabrit tagħhom, jiġifieri il-poplu jirrispondi darba għall-missjoni għalhekk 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 u tara kemm veru minn kien ingergru u ngħidu l-poplu poplu Malta sep m'hawnx aħjar minn jiena dan l-affarijiet. Għalna kbira ġvera. Hekk nemmen, bla dubju ta' xejn. Għadha waħda mill-aktar affarijiet interessanti wkoll huwa li nisimgħu l-istejjer fejn fir-realtà donazzjonijiet li nġabru bħala għadha qegħdin imorru ġvera eċċellenza. Però ħanajlek jiena mill-ewwel sena li dħalt insistejt li aħna nkunu pożittivi. Mhux hekk. Jiena meta kont nara l-istina minn barra qabel, minkejja bħal ma tintiet tabib ukelli ma nafx ma rajtx u kollox qalbi ma kellekx ittini nara dawk it-tfal, dawk il-każi pjetużi li se qed tajli isma' ta' sarlek qalbi biex ittini. U l-ewwel ħaġa li ddeċidejt flimkien u nsellem minn hawn Peppi għaliex ħadem u kkopera magħna ħafna, għadtu hemm jiena ma rridx imorru b'da. L-ewwel net ma rridx inġedded dak id-dwejja, imma hija mmorru għal success stories. Palma tinsemmilek l-ewwel jien kemm hemm min minn dal-treatment għadhom ħajjin għall-grazzja tagħha. Iveri jirrid turi nies li għajdu sma jiena missejt il-qiegħ. Imma ra grazzja tagħha feqiegħet issa. Ħosni tajba, feqt, qed ngħix ħajja normali u ħadmet. Għaliex dak li jkun mhux qed iddejqu u jien sirt naf ħafna nies li kiva jien meta kont nar dawk il-każijiet qabel kien idejquni ma kontx ikun komdu bih. Ma ninsewx qegħdin fl-ispirtu tal-miliet mhux qed li għandna noqogħdu ndoqgħu diski u nifirħu, imma trid tagħti naqra xi ħaġa pożittiva f'dak id-dwejja kollu. Id-donazzjoni tagħda jitqiesu investiment iktar mill-donazzjoni, hux vera eċċellenza. Iktar minn investiment? Dan huma ħajja jew mewt biċċiet minnhom. Tajli jekk ma tkunx il-komitat chest fund ma jkunx ħaġa, jista' jkun xi ħaġa oħra. Però meta qegħdin nitkellmu fuq dawk ħanajdu qogħdin dawn mhumiex luxury goods. Dan mhux basket trix tixtrih jew le, par boots trix tixtrih jew le, kux ta' ditta jew dan huma essenzjali għas-saħħa tal-individu. Ħajja jew mewt biċċiet minnhom. U m'hemmx iktar prezzjuż mill-ħajja tal-bniedem. Sinjura Vella, fadlina l ħafna ftit minuti, x'qed tistenna mill-ġurnata ta' għada u l-awguri tiegħek għat tal-ispettaturi? Nxabru. L-ewwel net nawguralhom li l-ftit li fadal mill-miliet ikomplu jgawdu l-lejla. U għada jiftakru fejna u jekk għandhom xi ħaġa li jistgħu jgħinuna biha. Eċċellenza l-awguri tiegħek. Bil-COVID kien hemm ftit restrizzjonijiet biex jonfqu. Jiġifieri xi ħaġa aktar fil-but. Għandhom veru. Għalqas il-barra kek qegħdin jgħidu. Hemm iktar depożiti, ma apparti ċajt. Ninaqgħod ma' Miriam jien jiġifieri m'hemmx l-appell u appell wieħed sinċir. Dan mhux li naqgħdin tagħtu qegħdin jagħtu lilhom infushom.
għalix l-ironija u l-weġa i tadaw kelli għada jikontribuxxu u sfortunatament ġimgħa wara jaf ikollhom bżonn huma jew il-familja tagħhom. Dan mhux awguri ovvjament dan ngħid jalla ma jkun hemm ħadd li jkollu bżonn u l-flus imorru għal xi affarijiet oħra. Però din ir-realtà u sfortunatament meta nitkellmu issib dak għandu min jiġi minnu, dak qabib tiegħu, dak ir-raġel tagħha. Jiġifieri l-appell tiegħi huwa ejja nkunu ġenerużi, dan huwa investiment fis-saħħa tal-poplu kollu u hija mod kif tagħmel karità anonima. Fis-sens li inti mhux qed tippretendak li jkun jiġi jilqa' f'idejh jaħabbad lek il-bib jew inkella jumilja ruħu jitolbok, inti qed tikkontribwixxi ġo fond illi taf li ma taf għandu bżonnu ta' bħal meta tagħti d-demm. Inti wa tax dan indirizzat l-Italja u t-Talija. Inti tajtu, mbagħad min kollu bżonnu jagħmlu bżonn minnu. Allura l-appell tiegħi huwa għada niftħu daqsxejn idejna u nikkontribwixxu għal dan il-kawża li tan ġusta. Grazzi ħafna tal-kontu miegħi, il-kumplament tal-Milliet it-Tajjeb. Sena 2001 ir-risqa' sena 2021. Speraw li tkun aħjar. Oha tkun aħjar żgur, ġvera. Grazzi ħafna tal-kontu miegħi. Lilkom it-telespettaturi ngħidulkom grazzi tal-kontu miegħi, nawguralkom il-kumplament tas-serata t-tajba u niltaqgħu magħkom nhar it-tnejn li ġej għal Prime Time u Prime Time Preview fl-erba kwart ta' nofsinhar u tinsewx ovvjament għadha l-istrina fidejkom biex tagħmlu l-parti tagħkom ġvera. Il-kumplement tal-lejl it-tajjeb. Saħħa, grazzi. Grazzi ħafna tal-kontu miegħi lejla. Kumplament tas-serata t-tajba u l-Milliet it-tajjeb. Prime Time, qed jiġi mossal lilkom.